Skemi offruti mill-Malta Enterprise u mill-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma qed jgħinu lill-aktar kumpaniji biex ikunu jistgħu joperaw b'mod aktar sostenibbli. Dawn l-iskemi huma maħsuba biex iżidu l-effiċjenza fl-enerġija u l-ilma filwaqt li jnaqsu l-emissjonijiet. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli enfasizzat il-benefiċċji ta' dawn l-iskemi waqt żjara fil-lukanda Paradise Bay li qed tibbenefika minn dawn l-iskemi. Permezz tal-iskemi Investment Aid for Energy Efficiency Projects u Smart and Sustainable Scheme fuq medda ta' sena, il-Malta Enterprise se tkun ta' għajnuna finanzjarja ta' madwar €900,000. Minnaħa tagħha l-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma qed toffri verifiki tal-enerġija lil kumpaniji. Il-Ministru Dalli fakret f'kif minn barra l-Wage Supplement l-estensjoni tagħha u l-appoġġ li ngħata fuq il-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Gvern qed ikompli jgħin lill-kumpaniji f'dan is-settur biex jimxi l qudiem. Fl-istess waqt qed jiġu introdotti skemi biex il-kumpaniji jiġu mħeġġa jinvestu f'operat sostenibbli sabiex isiru iżjed effiċjenti u jnaqsu l-ispejjeż tagħhom. Il-lukanda Paradise Bay investiet €200,000 f'soluzzjonijiet intelligenti ta' enerġija mix-xemx sabiex tipproduċi il-misħun li tuża fl-operat tagħha bil-produzzjoni ta' 11,000 litru ta' ilma sanitarju bħala ħażna tal-enerġija. Dal-impjant solari se jkontribwixxi sa kważi 70% tal-enerġija li għandha bżonn il-lukanda li se tkun qed tifranka madwar €60,000 fi spejjeż tal-enerġija fis-sena. B'hekk f'temp ta' 3 snin u nofs se tkun qed tkopri l-ispiża ta' dan l-investiment. B'dan il-proġett Paradise Bay qed tnaqqas l-emissjonijiet tal-karbonju tagħha b'220 tunellata fis-sena. Qegħdin naraw eżempju tipiku għal darb'oħra kif kumpanija li tinvesti u toħroġ il-kapital biex tkun aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija qed jaqblilha għaliex dak l-investiment terġa' tirkupraħ fuq perjodu vera żgħir. U allura nemmen li iva bħala Malta Enterprise, bħala gvern, ħankomplu ninvestu f'din id-direzzjoni għaliex ikun jaqbel għall-pajjiż u jaqbel ukoll għall-intrapriżi tagħna. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kert Farrugia kommenta li dan il-proġett huwa eżempju ċar ta' kif il-komunità tan-negozju qed tagħti importanza lill-effiċjenza fl-enerġija u s-sostenibilità. Kif issema fil-budget għal din is-sena, Malta Enterprise se tkun qed tirdoppja l-assistenza finanzjarja provduta taħt l-iskema tagħha. Il-General Manager tal-lukanda Paradise Bay, Quentin Grima, qal li l-assistenza qed tħeġġeġ lill-kumpaniji biex jinvestu fl-effiċjenza tal-enerġija sabiex jitnaqsu l-ispejjeż u l-emissjonijiet tal-karbonju. Aktar kmieni dan ix-xahar il-Ministeru għall-Enerġija nieda kampanja ta' informazzjoni favur l-użu effiċjenti tal-enerġija fis-settur privat, Be Efficient, Save Energy. Permezz ta' din l-inizjattiva il-Gvern qed jikkollabora ma' 9 organizzazzjonijiet li jirrappreżentaw is-setturi ekonomiċi f'pajjiżna biex iħeġġu lin-negozji adottaw metodi aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija.